Mela, ġejna nagħmlu. Ġejna naraw dan il-bricks li bħalissa din nużaw fil-kostruzzjoni, qed isir popolari iktar kemm jgħaddi żmien, ġifieri dan il-bricks apparti li huwa ħafif ħafna kif qed tara, ġifieri għandlu. Huwa lightweight bricks il-materjal tiegħu. Huwa ħafif immens u fih apparti ġifieri li huwa ħafif jinkorpora elementi ta' insulation li inti m'għandek bżonn apparti l-bricks tambat tagħmel insulation barra u titlef iktar spazju mill-appartament. Ġifieri dik f'dik il-bricks stess għandek l-elementi kollha ta' insulation li għandek bżonn biex il-binja tkun iktar ekonomika u sostenibbli. Ġifieri il-vantaġġi tagħha huma. Di ħafifa naħseb. Ħafifa il-benħieba tinqas u huma fis-sens anke l-blajjet. Hemm ċertu standards kont l-Unjoni Ewropea ġifieri ma tistax tkun itqal anke ħabba l-bennej. Ġifieri dik hija xi ħaġa li daw il-bricks jinduqsik ukoll. U tajba l-insolazzjoni. Eżatt, u fl-ispazju ta' bricks normali jew forsi anke ftit inqas għandek dak kollu li għandek bżonn ġifieri inti ħajt ta' faċċata m'għadux li tkollok imbagħad titlef l-ispazju għall-ġablu. Allora dak li qed tara fuq pjanta huwa l-ispazju li. Jien rajtu wkoll jitqatta' ġifieri meta jiġi jaddawlu l-ilma hekk huwa ħafna iżjed prattiku wkoll veri jitqatta' malajr. U nimmaġina anke qed tifranka diesel, petrol biex iġġorr ġor ħafna bħala kwanti tagħmel lej. Eżatt, ġifieri u dan hija ħaġa effiċjenti ħafna qed insibuha tajba ħafna fil-binjiet tagħna. Fil-bidu jkun għan ċert minnha però ma' żmien ovvjament issir parti mix-xogħol normali parti mis-sena ta' kuljum. Fil-verità qed nara użata kull imkien hawnhekk din il-binja. Okay.